On HD jiena Karl Stanjo Navarra u hawnhekk jibda Pjazza. Sinjuri, nsemilkom il-qakom għal-programm ieħor mis-sensiela Pjazza. Tkellimna kemm il-darba dwar il-budget 2017, tkellimna dwar ir-reazzjonijiet politiċi, iżda ma tħallniex fid-dettall ta' dak li għandu x'jaqsam mal-ekonomija ta' pajjiżna. U għaliex qegħdin f'din is-sitwazzjoni fejn nistgħu nkunu ngħidu aħna lejra tal-pajjiżi ġirien tagħna u msieħba magħna fl-Unjoni Ewropea. Hemm sigriet wara dan min jaf. Magħna fl-istudju lejla biex nitlu f'aktar dettall u l-ispeċifiċitajiet ta' dan il-budget għandi miegħi u bonur lill-Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna. Nsellimlek, Profs. Nsellimlek, Karl, nsellim it-telespettaturi tal-programm. Jiena qed għandi l-unur li nintroduċik, mhux għax inti ħabib personali tiegħi jew għax int il-Ministru tal-Finanzi, imma inti il-Ministru tal-Finanzi ta' wieħed mill-aktar pajjiżi ta' suċċess fl-Unjoni Ewropea. Hemm sigriet biex nistgħu ngħidu wasalna saw. X'ġara biex wasalna saw? Jiena gburi il-fatt li daħħalna fil-pajjiż huwa li xi ħaġa konna ngħiduha qabel, però issa qed infissruha illi il-budget mhuwiex li taqra speech u tajt kemm ministeru dak sa jżid l-ispiża u toqgħodu tajt kemm l-ispiża u kemm sa tiżdied l-ispiża. Le, dan huwa strument illi l-istat tużah biex tkabbar l-ekonomija, tqassam il-ġid, tirranġa hemmhekk, tneħħi d-dipendenza fuq dik il-ħaġa. Huwa strument tużah. Eserċizzju finanzjarju fl-aħħar mill-aħħar. Imma strument ekonomiku u soċjali li jekk jintuża sew tista' ikollok pjan u tibni. Saffa fuq saffa fuq saffa. Kull waħda hija brick, tibni oħra, tibni oħra, tibni oħra. U meta taraħ fl-aħħar, xin taraħ lest, tajt kellu raġun. Il-gvern jgħid li kellu pjan li għandu viżjoni illi kull budget bena wieħed fuq liħor. U nista' nfisser ukoll kif irnexxina nagħmlu dan. Però ir-riżultat li tajt inti juri illi li kellna f'moħħna qiegħed isir u fl-istess ħin qed jilħaq ir-riżultati illi kulħadd jixtieq. Fil-ewwel parti tad-diskors tiegħek imma din mhux kombinazzjoni, dak kollu mhux kombinazzjoni għaliex minn fejn tlaqna aħna lkoll niftakru li l-ewwel ħaġa li kellek tagħmel tmur Brussell u tikkonvinċi lill-Kummissjoni Ewropea li isma' aħna għandna deficit ekonomiku li intom qed tikkastigawna dwaru. U kien hemm ukoll miżuri oħrajn dixxiplinari kontra Malta għaliex konna sfrundajna il-limiti aċċettati mill-Unjoni Ewropea. U kien hemm ukoll l-istess Kummissjoni Ewropea tgħidilna isma' mhux inbilli tiġi għandi u tgħidli kemm inti fiduċjużi li ħaddawwar l-affarijiet, imma rnexxielek tgħidilhom isma' hawnhekk għandna raġun aħna. Ekku. Niftakar kombinazzjoni Olli Rehn kien dak iż-żmien u billi kien gradwat minn Università ta' Oxford u aħna nagħtaw briefs. Jiena nagħta brief fuqu bis-CV tiegħu u sirt naf u jien nagħta brief fuq jiġifieri. U dak kien mod li aħna nirrelaxjaw, il-fatt li morna l-istess università. Għatlu isma, għatlu inti għandek kull dritt taqbad il-Malta, tatina pakket 60 miljun rridu naqtaw mis-soċjal bħalma tagħmlu s-soltu. Tu fidejk qiegħda, għatlu però inti għandek problemi biżżejjed, il-Greċja kienet dan, l-Italja kienet fil-ikbar kriżi. Għatlu trid il-Malta żgħira kriżi oħra fuq id-desk tiegħek. Għatlu jekk trid tagħmel hekk, għatlu u nibdew niżlin bir-reċessjoni bħalma għamel kull pajjiż. Għatlu tina ċans, għatlu kull ma qed nitolbu ftit xhur. Tina ċans li qed nirranġaw aħna, qegħdin f'deficit, proċedura ta' deficit eċċessiv u anka ta' instabilità makroekonomika. Żewġ proċeduri konna. Għatlu kull ma għandek tina ftit ċans u naraw. U mill-ewwel bdejna għax imbagħad meta kellna x'nirrapportaw, bdejna mill-ewwel nagħmlu l-improvements. U dak għamel kuraġġ u fil-fatt minn hemmhekk imbagħad bdejna illi kull sena l-istess ħaġa. Kull sena qtajna d-deficit mhux b'xi ħaġa kbira enormi bħalma jippruvaw jimbuttaw il-Greċja li tagħmel, imma bil-massimu li titlobna l-Unjoni. Dan itqas qis, jiġifieri tnaqqas l-ispiża. Tajjeb biex deficit naqsu billi tnaqqas l-ispiża. Sar mod l-Ingliżi għadu stealth, jiġifieri b'mod kważi inviżibbli. Għaliex fl-istess ħin inti użajt miżuri li huma kontra l-politika ta' dak iż-żmien li qed nitkellmu dawn l-aħħar 3 snin kienet l-awsterità. Ma mortx għall-awsterità, mort għal ħaġa oħra. Mort kompletament l-opposti li tagħti minflok tieħu. Imbuttawna l-awsterità, ħankun ċar. Jiġifieri
kull min jiġi anka rating agencies l-IMF, għantom sejn is-subdate u sejn intaj. Bħalma kulħadd jitlob, anka l-IMF titlob u anka rating agents jitolbu, u għej għamlu deficit, għaw naqsu deficit bizziet, għax issa ċans. Skużi ta' aħna rridu illi kem kważi l-qas inħossu, fil-fatt ma ħassajniex. Sa' kem inti itkabbar l-ekonomija u itwaqqa deficit, kienet daqxejn balancing act. Ġibniħ tajjeb, ġviri, with hindsight ġibniħ tajjeb, kenna fiduċa li nistaw namlu, u l-ħaqniħ, ġviri, illi waqt li itkabbar l-ekonomija, itwaqqa il-deficit u id-dejn, ġviri, minnajr pero you overdo it. Jina tallimna minn ħaddieħor, ħankunu ċari, meta tara l-Greċja, tara da, l-Irlanda, kull min għata il-deficit brata qawwija, fil-kas tagħhom ma kellhom xażla, spiċċaw b'riċessjoni li id-dejn u d-deficit għal xuwa percentaġġ, il-peace żdied, mhux naqas, allora niġu a losing game. Min dik il-laqgħa li kellek mal-Kummissjoni Ewropea ftit wara l-elezzjoni tal-2013, fejn bdejt tara l-ewwel indikaturi li l-affarijiet kienu qegħdin jaqilbu għall-aħjar? Le, aħna kellna fiduċja l-ewwel net il-Prim Ministru qala mill-bidu net minn qabel waqt il-kampanja tal-elezzjoni illi aħna se naċċettaw il-budget ta' gvern sa jekk illi kulħadd qed jistenna wara 25 sena tbiddel id-direzzjoni, niftakar Renu Buġġeri saqsini imma allura kif se tbiddlu għad-direzzjoni. U ngħidu mhuwiex fl-interess tal-pajjiż illi dak li ġie mwiegħed. Il-kontinwità. Kontinwità, l-istabilità, x'ħaġa l-Grieg ma għamluhiex. Malli telgħu qalbu kollox l-għada. Mentri aħna żammejna il-kontinuità, però mbagħad id-direzzjoni ġiet mal-ewwel budget tagħna li kien f'Novembru ta' dik is-sena. U hemmhekk kien kollu imma l-ammunition kollha użajniha to make work pay. Meta qed ngħidu li int jekk inti sa taħdem se jaqbillek. U konna ġenerużi €1,000 lil kull wilt għal min il-mara tmur toħroġ taħdem. Dawk li huma over 40 years kellna skema tal-credit breaks għalihom. Tal-unemployed, il-youth guarantee. Għax kważi kollha insewa minn nies donnu. Il-moħ. Biex wasalna sal-lum. Min jistudja l-psikoloġija jgħidlek. Il-moħ biex ikun biex ngħixu aħjar ma qdux ninsew il-kruwa tal-passat. U allura b'mod naturali jinsa, però naħseb illi meta mbagħad tasal għall-għażla l-futur jaqbillek tiftakar għaliex dak kien is-sitwazzjoni meta għandek il-korporazzjonijiet fuq xifer ta' falliment, speċjalment l-Enemalta kienet kera. U ħanajdu għassa, il-fatt li Simon Busuttilu u il-Partit Nazzjonalista ma weċ tuħ tal-dawl, mux kustjoni tal-prezz tal-żejt, għaliex il-qada tal-Enemalta bdejn kbir ma tistax iżid. U fil-fatt kienu qed jistennew li se jarġgħu jollu. Għaliex. Fuq linja għandi ekonomista oħra. Issa għandi l-Dr. Rosemaria Zoppardi li hija ekonomista u li hija wkoll lecturer l-Università u konsulenta fejn dan il-Ministeru għal Għawdex. Però interessanti hu li llum ħarġa statistika importanti l dak li għandu x'aqsam mal-impjiegi fil-pajjiż għaliex l-ekonomija tagħna tikber ikollha konsegwenza tagħha, jiġifieri tikber għaliex inkattru x-xogħol. U importanti, interessanti li naraw illi Għawdex fil-waqt li ħafna minna ninsew illi Għawdex huwa part integrali mill-Gżejjer Maltin, huwa importanti x-xogħol f'Għawdex għall-Lawċin. U dottoressa ma nafx jekk tismani diġà? Il-serata tajba lilek. Dottoressa, spiegħali ftit, dawn iċ-ċifri li ħarġu ċifri l-lum mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika fejn juri li f'Għawdex tkattru l-impjiegi bil-bosta. Għandek ideja għaliex u kif tkattru dawn l-impjiegi? Naħseb waħda mill-fatturi li rridu niftakru li sa ċertu żmien ilu Għawdex konna jisna aċċettajna l-fatt li ħanqodu kwieti, ħansiru gżira ta' xjuħ u l-ekonomija timxi kajmana. Però u rejna naħseb fl-aħħar 3 snin li l-ekonomija tista' tikber u saħansitra tista' tikber aktar minn ta' Malta. Biex ikunu ċari, l-istqarrija tajt illi kważi 1,100 impjieg aktar fil-Gżira Għawdex fi żmien 3 snin u mhumiex ċajta qatt ma kien hemm tkabbir ekonomiku ta' dan it-tip f'Għawdex f'dawn l-aħħar kemm 20 sena ngħidu hekk. Ekku, ġifieri il-fatt li
l-ekonomija kibret, ġabet magħha tkabbir ukoll fl-impjiegi. Hemm ukoll fattur ieħor li l-ekonomija mhux qiegħda tkun batuta matul is-sena, matul ċertu perjodi tas-sena. Fil-fatt, is-settur tat-turiżmu ra li seta' iħalli il-restaurants u l-hotels miftuħa anke fix-xitwa. U rota ddu. Sorry? U rota allura ddu. Allura, inti flok tistala għal 4 xhur jew 5 xhur, inti tkun tista' tuża dak ix-xhur ukoll biex inti tkompli tdaħħal il-profit. Għenet ukoll ċertu inizjattivi li ħan Ministeru għal-Għawdex biex jattira iktar turisti f'dawn ix-xhur tax-xitwa. Waħda minnhom kienet in collaboration mal-Gozo Channel li għal żmien perjodu ta' 5 jew 6 weekends fi żmien li solti kun magħluq Għawdex prattikament niżlu l-prezzijiet u fil-fatt bejn Jannar u Marzu din is-sena rajna żieda ta' 20% fil-passiġġieri li ġar il-Gozo Channel. Jekk imqabbla ma' 3 xhur ta' l-istess sena tas-sena l-oħra. Ġifieri l-andament tal-ekonomija mhux biss intefa' kollu fis-sajf li jista' jġiblek problemi tiegħu imma inxteret ma' tul 12 xahar tas-sena. Ekku, il-kontribut ta' Gozo Channel kien strumentali, nemmen jien għal dak li għandu xi ma' tkabbir ekonomiku ta' Għawdex, għaliex jekk m'hemmx il-Gozo Channel li tipprovdi servizzi u l-inċentivi li kien hemm anki biex il-Maltini morru Għawdex u għandhom l-iskontijiet u għandhom insomma kien hemm sensiela ta' inċentivi, però l-iktar ħaġa importanti li xtaqt insaqsik huwa l-fatt li dan it-tkabbir ekonomiku kien reġistrat f'dak li għandu xi mal-impjiegi fis-settur privat. Ekku. Aħna forsi ninsew li Għawdex kull ma hemm 9,000 ruħ jaħdmu u 5,300 minnhom huma fil-fatt fis-settur privat. U tkabbir kien fil-maġġor parti tiegħu fil-fatt kien fis-settur privat. Jekk inti tara l-istess tabella li referejt għaliha int 2013 u 2015 in-numru ta' nies fis-settur pubbliku baqa' l-istess. Ġifieri sa 3,714. Però fis-settur privat kiber minn 4,800 għal 5,300. Ġifieri il-tkabbir hemmhekk kien fis-settur privat. Barra minn hekk kellek ukoll ammont kbir ieħor ta' xogħlijiet li kienu part-time. Part-time għal dawk li huma dawk li diġà għandhom xogħol main job u oħrajn li forsi għal raġunijiet privati tagħhom jippreferu jaħdmu part-time. Ġifieri hemmhekk kien hemm tkabbir ukoll. Però it-tkabbir sar fis-settur privat. Mid-dejta li toħroġ illum ġifieri. Grazzi ħafna dottoressa, kontribut siwi ħafna nawguralek is-serata tajba u anke naf li titkompli tagħti l-lectures tiegħek l-università. Grazzi mill-ġdid. Mela ħandur lura fuq il-Ministru, ġifieri hemmhekk smajna wkoll anki Għawdex. Ekku. Le, l-Għawċin, ifhem, kulħadd jaf li huma ħabrieka ittihom ċans jiġru bih. Imma jrid ikollhom iċ-ċans. U bħalma tinti u qalet ukoll Rose, il-maħnuqin jew kell għandhom bottleneck li hija l-Gozo Channel. Il-fatt li hi daħlet fi problema, mhux biss kellha djun il-Gozo Channel li sar nexxila taqta, imma wkoll il-fatt li laqqas jekk irid jgħin għall-gvern ma jistax għaliex daħlu ġa public service obligation il-mod kemm jagħti sussidju li hu baxx. Ġifieri ma tistax tuħni. Allura laqqas tista' taqta il-tariffi biex forsi tinkoraġixxi. Però irnexxiela f'dak id-daqsxejn hija triq dejqa li kellha illi jagħmlu dawn l-okkażjonijiet tal-presepju ta' hekk u l-weekends u rnexxew. U malli jieħdu dak iċ-ċans mill-ewwel ir-rota bdiet iddur. Sintendi l-ikbar issa għall-futur qed ngħid mhuwiex daqs il-bridge imma narah ikbar minnu il-fatt li l-gvern ikkonvinċa l-Bars Hospital jiftaħ medical school ġo Għawdex. Qabel kienet xi ħaġa impossibbli. Jiena kont l-MFSA fi żmien, kont chairman hemmhekk, u naf kemm hu diffiċli. Il-gvern Malti jaċċetta xi ħaġa li tmur Għawdex jew inkella jimbotta investitur li jrid jiġi Malta u jgħidlu
jien nixtieqek tmur għawdex, qatt ma kienet. U li aċċetta l-investitur. Aċċetta l-investitur illi mhux biss jibgħat il-medical school hemmhekk, imma li jibni sptar hemmhekk, jinvesti hemmhekk, ġa għawdex. Ġifieri ara kemm ngħidu bid-double insularity u kollox. Innexi dik hija l-ikbar rebħa u l-ikbar rigal nerġa' ngħid li jista' jagħti lill-għawdex u lill-Lawċin. Però l-isfidi jibqgħu. U inti għamilt fasalt budget illi nistgħu nqisuh bħala budget soċjali, għaliex ovvjament meta għandek kabir ekonomiku trid taħseb ukoll għall-effetti ta' dak is-suċċess ekonomiku għaliex fil-ekku li jista' jkun hemm uħud li ma jlaħqux ma' dak it-kabir ekonomiku. Mela, fisser li ftit il-miri aħħarija ta' dan il-budget u jekkux il-bidu ta' pjan ieħor li qed ikompli issa biex dawk tas-saffi ta' taħt ikomplu jittellgħu il fuq biex iwasslu għal dak l-istrata nsejħulu l-middle class. Għanna konna tu l-eżempju, għanku għadu għati sal-lum il-Prim Ministru, inxebħu għama siġra li t-saqqeja u t-gber u battat il-frott u t-qassam il-frott. Pero dan l-eżempju kien, għax kien min kien impatient, ma kellux il-paċenzja jistenna kif fl-ewwel budget tiġi ta' taxxa ta' fuq u inti tisfel, int Labour government, inti tissejjaħ gvern laburista, meta taħseb iż-żgħir, taħseb hemmhekk, għax ma setgħux jifhmu għaliex. Imma dan kien palmat ġebla fuq ġebla fuq ġebla. L-ewwel waħda kienet biex inti krea xogħol, biex iddawar ir-rota. Meta tikkrea xogħol u inti ġifieri hija tindirizza l-ikbar kawża tal-faqar. L-ikbar kawża tal-faqar mhux il-minimum wage, l-ikbar kawża tal-faqar hija n-nuqqas ta' dħul u n-nuqqas ta' xogħol. Mela meta inti tikkrea xogħol, mhux biss itkabbar l-ekonomija dejjem noqogħdu ngħidu growth u l-ikbar u dak. Int tikkrea xogħol. Meta inti tikkrea f'sena waħda ta' 240 miljun salarji pagi iżjed mis-sena ta' qabel. Xi ħadd irid joħodhom. Min l-iktar li joħodhom? Min kien qiegħed? Min kien il-barak qiegħed d-dar? Jiġifieri dak kien qiegħed dħul ġdid għal familji li qabel ma kellhomx. Mela konna noqtu il-faqar ta' bla xogħol l-ewwel daqqa, ġifieri qed nkabru l-ekonomija u ndawruha. Però qed noqtu l-faqar. It-tieni waħda u li qegħdin nitkellmu fuq għallum, però indirizzajna fit-tieni u fit-tielet budget, kien il-xogħol dak li ngħidulu bidħul baxx. U hawnhekk tidħol il-kwistjoni tal-minimum wage. Però aħna mill-ewwel ħsibna mingħajr ma noqogħdu biex nħallu l-ekonomija tikber, ħallejna s-settur privat waħdu għal-kwiet u jkompli jagħti riżultati. Però aħna l-gvern beda jinvesti billi daħħal dawn l-in-work benefits li supplementa lil dawk li fuq il-minimum wage bil-ftit l-ewwel €1,000 kull wilt, lill-oħrajn li taħdem wieħed 150 issa tellajnija u 350 u b'assistenza oħra. Ġifieri dak kien il-mod biex iħalli l-ekonomija tikber. Issa fit-tielet u r-raba budget, fit-tielet wieħed tas-sena oħra għal dis-sena ħsibna fil-pensjonanti li ntellawhom il-minimum, allora moħħna mistrieħ illi da ma minnhom senjuri, imma l-minimum pension tellajni għal 140 għal minu single u iktar għal minu couple. U dis-sena mbagħad komplejna fuq il-pensjonanti billi itnaqtawlhom it-taxxa mkien fid-dinja illi inti tajt fuq l-ewwel 13,000 pensjoni int ma tħallas taxxa, u mbagħad plus l-ewwel net għall-pensjonanti għandna 20 miżura. 20 miżura. Però mbagħad m'hemm miżuri oħrajn għal minu fir-raba kategorija ta' faqar issa. Ġifieri għandna l-ewwel waħda li semmejtu huwa ta' bla xogħol. It-tieni ta' minnu biex dak li għandu l-working poor, xogħol però bidħul baxx. It-tielet għandek dawk li m'għandhom xogħol li għax pensjonanti għax ittiraw. U r-raba huma familji li għandek ħafna tipi ta' problemi soċjali, mart, b'diżabilitajiet u problemi oħra kbar illi ma tistennihomx li se jaħdmu, però d-darba kienu fuqhom. Jiġifieri aħna rajna l-sistema tal-means testing illi inti ħafna minnhom kienu min jiċċitja u min jaħbi jidħol u jgħaddi u min kien ġenwin u għandu xogħol il-bank kien jinqabad u jgħid mela inti ma toħux. Ma kienet very unfair. Naħħejniha dik. U wkoll żidna b'mod sostanzjali l-pensjoni tal-wens dak li jieħdu ħsieb. Però qed nolqtu iktar minn għasfur wieħed. Ġifieri, meta inti qed iżżid il-pensjoni tal-wens u tal-għajnuniet eċetera fid-dar, qed iżżid idħul ta' min hemm mard kbir għaliex il-ġenitur marit serjament u l-oħra hija unemployed li qed tieħu ħsiebu t-tifla jew whatever. Però fl-istess ħin qed ngħinu lit-taxpayer
illi dik edha ddum mill-li tmur fil-kju biex tidħol St. Vincent de Paul u tifranka l-flus l-gvern. Ġifieri qegħdin nejnu l-familji u fl-istess ħin nejnu il-taxpayer li ma jkollux din il-piż kbir illi niġu Malta kollha mimlin istituzzjonijiet għax xuh li mhix l-iskop għax mhux tajjeb. Il-bira fil-għaxija, jiena kelli l-Deputat Prim-Ministru Louis Grech biex jitkellem rigward il-strateġija tal-gvern issa li jibda xi forma ta' diskussjoni rigward il-titib fil-paga minima. Kellu wkoll il-trade unionista Josef Buġeja mill-General Workers Union u kien hemm iva din hija strateġija issa naraw nibdew id-diskussjonijiet u nibdew u naraw fejn nistgħu naslu. U kien hemm ukoll tal-General Workers Union qed jgħid li noqogħdu attenti għaliex meta tirranġa ċertu affarijiet fil-paga minima trid toqgħod attenti iżda imbagħad is-saffi ta' fuqhom għax ikollok konsertina ta' tibdil x'tagħmel. Issa llum inħarġet stqarrija mill-Kamra tal-Kummerċ u l-GRTU li tkellmu dwar tasib tagħhom dwar dan fil-waqt li jemlu li l-pajjiż għandu japplika aktar miżuri diretti biex inaqqas il-faqar u fl-istess ħin jissalvagwardja kompetittività u tkabbir ekonomiku fit-tul ma tantx huma kontenti rigward din il-mossa tal-paga minima. U xtaqtek tikkummenta dwar dan għaliex? Għaliex aħna forsi qegħdin privileġġjati mill-bqija tal-Ewropa li għandhom il-problemi ekonomiċi iżda aħna r-realtà tagħna hija donna ta' storja minn daw tal-fantazija għaliex aħna fantazija li għandna l-privileġġ li diskutu dan. Għandilkom dita. Xtaqtek tikkommenta rigward dan it-tħassib huwa leġittimu dat tip ta' tħassib jew m'hemmx għalfejn, m'hemmx il-lok li tħassbu sa dan l-estrem. Bħal pendlu jmur lem u jmur law fl-estremità. Malli qalt nofsta kelma l-Prim Ministru illi aħna l-estin nibdew niddiskutu b'mod serju biex naraw fejn aħna jekk il-vantaġġ immissuwiex immorru fuq inkomplu nżidu fuq l-work benefits jew inkella half and half partijek. Mill-ewwel kien hemm gruppi oħrajn li dejjem ħossu li minnu da tittola b'mod assolut li qabżu u marru għal jisparaw 12,000 fis-sena ġifieri b'4,000 żieda f'sena waħda. Diġà qegħdin l-ogħla minimum wage fost 18 il-pajjiż aħna ġifieri sħabna il-Griegi, Spanjoli, Portugiżi, Taljani qasbis għandhom anyway u post oħra. Imma min issa nidħol fil-mertu. Jiġifieri aħna l-minimum wage tagħna ogħla minn diversi pajjiżi fl-Ewropa diġà minn 18 il-pajjiż. Diġà. Minn barra l-pajjiżi sinjuri. Ġifieri meta taqbad il-pajjiż il-Ġermanja, Franza, però ħanajt il-verità. Kulħadd qed jaċċetta illi il-minimum wage mijiex on its own biżejjed. Kieku ma nagħmlux l-work benefits, ġifieri qed naċċettaw, il-gvern qed jaċċetta li l-minimum wage mijiex biżejjed biex familja ta' miżewġa b'tifel u jekk qed jaħdem wieħed fuq li jżomm familja. Dak qed naċċettawh. Issa il-mod int kif tindirizzah. U hemmhekk se tibda diskussjoni, il-mod kif sissa l-gvern mexa u jixtieq li jkompli jimxi, jew nixtiequ naraw ukoll il-settur privat jgħin ukoll. Dik hija l-mistoqsija kollha. Issa, inti għandek 170,000, 160,000, 170,000 jaħdmu bil-part-timers ukoll, ġifieri nitkellem da. U forsi għandek 4,000, 5,000 fuq il-minimum wage. Ġifieri inti trid jekk iċċaqlaqhom dawk se jiċċaqlaq kollox u l-kompetittività ta' Malta nitilfuha u dan il-miraklu sabiħ li kulħadd qed jaraw u jesperjenza itir marrieħ, jew noqogħdu attenti naraw kemm tiswiedna biex aħna dawk nindirizzawhom bħalma s'issa ndirizzajnihom u allura infejqu il-bżonnijiet tagħhom permezz tal-in-work benefits u ta' sistemi ta' tapering, etc. Dik hija l-mistoqsija. Issa, kull ma qed jgħid il-gvern huwa isma' ejja ddiskutuha ftit, iddiskutuha, araw where you stand. Imma ma jfissirx il-gvern huwa kommess 100% illi fajr dawk il-figuri li dawk laqdiet semmew, nitkellmu. Jiena meta jiġu kollha kemm huma meta jiġu ġifieri jitkellmu fil-Ministeru tal-Finanzi dejjem il-qajthom jiena l-alleanza tal-dawn tal-faqar ġifieri dejjem da għandhom il-punti jargumentaw u jiena għandi kull dritt illi naqbel jew ma naqbilx skont l-argumenti tagħhom. Konklużjoni. Għax il-ħin ġerabina u għatanna temmi oħrajn xid-diskutu. Bajt imbellaħ nisma' fid-diskors tiegħek illi korreġini jekk għandi żball illi jirreġistraw għax-xogħol żgħażagħ sa dak il-ħin li kont titkellem kienu 18.
Meta jiena ġemp il-barra biex ovvjament pala ġurnalist jiena nirreferi għal-barra. Għallu li mux niktibax ma nistax nemminat, għallu iktibax għara l-Ministru tal-Finanzi. Kommentu għada, il-Ġappun għandhom Abenomics, isem għal-Prim Ministru Ġappunis Shinzo Abe. Għaw Malta għal kasta Xiklunanomics? Le, jiena naħseb illi il-Ministru tal-Finanzi jistudja l-idejat u li għanna fil-programm elettorali u jagħmilhom illi mirquma illi jkunu mod ekonomiku bis-sens. U jiena proud minna illi jolqtu n-naħa tisfel iktar minn naħa ta' fuq. Ġifieri għamilna x'għamilna sissa neħħi tuħta 35-25. Kollha qatna iktar l-isfel minn il fuq. Dak huwa sigriet ta' però behind me hemm gvern, kabinet, kollha biżlin, kollha jaħdmu, jieħdu d-deċiżjonijiet ma ħellhomx għall-għada, Prim-Ministru jisus wara kollħat, dak huwa s-sigriet. Jiġifieri combination ta' ċertu ingredienti. X'darba nitkellmu dwar il-Ministri tal-Finanzi ma jkunu popolari. F'dan il-każ huwa differenti. Grazzi ħafna Ministru tal-Finanzi Edward Scicluna, nittama jkun aktar opportunitajiet nitkellmu frankament kif konna nitkellmu l-lejla. Ibqgħu magħna minn ftit ieħor se nitkellmu dwar ħafna affarijiet interessanti fosthom l-Esplora.